biex nadurawk, Mulej. Nadurawk specialment il-fedeltà kbira tijak. Ekkem nishtiq li nintelan kab l-spirtu tas-salmista, Mulej. Meta idu l-lejk u jajdlek, Mulej, jinti konta lina ken min nisel għan nisel. Nistaw nintelqu fidejk, nistaw nafdaw fik. Nistaw verament, Mulej, nuru l-fiduċja tagħna kollha fik. Għax inti missierna. Għalhekk, Mulej, fil-waqt li ningrazzjawkom faħruk, ħalluna nuru l-fidi tagħna fik billi nagħmlu l-professjoni tal-fidi tagħna fl-isem tal-missier u tal-iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U fil-waqt li nfaħru nirringrazzjaw il-Mulej ħuti, ejjew nippreparaw għall-kelma ta' sabiħ li ħajtina l-Mulej Ġesu, speċjalment meta ħajkellimna fuq l-idolu tar-reba. L-idolu tar-reba li tieħu l-ħajja u l-qalb ta' dawk kollha li jispiċċaw jadurawh. Għalhekk ejjew narfu ftit lilna nfusna. Ejjew nitolbu maħfra. Ta' kemm il-darba, Mulej, il-fiduċja tagħna mhijiex fik. Mulej ħnina. Ta' kemm il-darba ħsibna li d-destin tagħna jispiċċa biss f'din id-dinja. Kristu ħnina. Ta' kemm il-darba ma konniex lest li naqsmu mal-oħrajn dak li inti tipprovdinna. Mulej ħnina. Iħenna lina alla li jista' kollox jaħfridna d-nubietna. U jwassanna għal-ħajja ta' dejjem u nfaħru l-Mulej Alla tagħna għax kull ħaġa tajba hija ġejja minnu. Nitolbu. Iva Missier Qaddis, aħna hawnhekk imlaqajn f'isem ibnek Ġesu ninaqdu l-kolf li mkienu nsejħulek missierna. Kif għallimna ibnek Ġesu, ħalli nsejħulek. Ħalli jekk nafdaw Mulej, il-fiduċja tagħna kollha fik. Untuk verament, Mulej, l-ura, dik il-ħajja li jinti tajt il-kull wieħed u kull waħda minna. Nirringrazzjawk li mhux biss tajtilna, imma hija dejjem tieħu ħsiebna u tipprovdilna l-bżonnijiet kollha tagħna. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej magħkom. Il-qari huwa maħud minn kapitlu 12 tal-Evanġelju skont sal-Luqa. Xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mgħallem, qejt li l-ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu: Ħabib, min qed nimħallef fuqkom? Jew qabbad ninqas milkom il-ġid bejniedkom? Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Għax imqal jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li għandu. U qalilhom parabola: Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba' tiegħu. U beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu s-sa nagħmel. Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħsnu. Ara x'nagħmel, qal. Inħodd l-imħażel li għandi u nibni oħrajn akbar. U naħżem fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi: Ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin. Mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla: Iblaħ li int. Dan il-lejl stess jitolbuk ruħek l-ura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min se jkunu? Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Din hija l-kelma tal-Mulej. Tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu meħtiedna. Iqum xi ħadd mill-folla. Hekkhemm hija espressjoni tipika ta' sal-Luqa. Ħallilili, ħallililek idaħlek hemm. Ħallilili u lilek jurina b'mod l-iktar ċar
li dak li qiegħed jikteb li dak li qed jgħid Ġesu mhux once upon a time 2000 years ago, but now, issa, il-moment insejħulu tal-kairos, li anke l-Papa preżenti jħobb jirrepeti, il-kairos, issa, kif qal lil Zakkew Isa, inżel minn hemm, issa, il-moment tal-imħabba t'Alla, wieħed mill-folla, li forsi kien għadu kif sema dik it-talba li Ġesu tana u l-immeditajna fuqha bħallu minn tiegħi, it-talba tal-missierna. Li kif tafu tant tajjeb mhux veru. It-talba tal-missierna l-immeditajna bħallu minn tiegħi għandha xi varjazzjonijiet li huma interessanti minn dik li nafu aħna li tina San Matteo f'kapitlu 6 fid-diskors tal-Muntanja meta kien il-Galilea. Imma proprju sal-luqa it-talba tal-missierna ma jtinix waħda komunitarja, waħda li l-ewwel l-insara kienu jgħidu fil-ġema kif jagħmel San Matteo. Imma f'kapitlu 11 tiegħu itina propju talba personali, fil-fatt ma tibdiex missierna li jinti f'ismewiet, imma propju tibda bil-kelma waħda abba, daddy, papa. Dak il-missier li jinti tista' tintalaq f'idejk. Fideħ. Dak il-missier li kif edna nka fissalm responsorjali kien dejjem hemm għalina minn nisel għan nisel because he is faithful. Għax huwa fidil. Għax il-fedeltà tiegħu magħna hija kbira. Hekk dak il-missier li jien irid nibni skont sal-luqgħa din relazzjoni personali miegħu. U jien, jiena hu. Kien hu li ħalli inizjattiva tal-imħabba, ħalli jien nibda nibni din ir-relazzjoni. Kollox it-tajjeb kollu ġej minnu, imma jien bil-liberta kollha, bħala bniedem, bħala ibnu, inti bħala bintu, bħala ibnu. Induru lejh u ngħidulu missier, inti qiegħed hemm u jien qiegħed hawn, missier. Ħalli nibnu relazzjoni ta' bejnietna. Jitqaddes ismek missier. M'hemmx għalfejn jkun dak li trid jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ħobża ta' kuljum ma tina llum għax fuq hekk huwa l-Vanġelu tal-lum. It-tinux furnata kuljum. Kieku jien qiegħed tajjeb u nsir aħjar, furnata kuljum. Ħobża ta' kuljum ma tina llum. Bħalma kont ittihom il-manna għax inti l-għada ħa terġa' tibgħat. Għassa jkollna. Mhux jiġifieri ma taħsibx u mela ma taħsibx imma ma tintrabaħx. Ikollok kemm ikollok għalilna Ġesu ma jsalvalekx ħajtek, mhux ruħek, ma jsalvalekx ħajtek. U għalhekk ħuti. Il-mistoqsija ta' dak il-wieħed li kien fil-folla. Allu qas minna għandna daqsxejn kustjoni jiena u ħija. Fuq il-wirt, aħna ma tantx nifmuha, għax ma jkollniex minn daw, aħna ma jkollniex minn daw. Kustjonijiet fuq il-wirt, fil-familji, u ma tarax, mela aħna jkollna. 20,000 kawż hemm il-qorti fuqhom. 20,000. Popolazzjoni ta' 100 miljun li aħna Malta. 20,000 hemm. Inqas minn nos miljun. U Ġesu qallu, le ħabib. Jena mhux dak jinteressani. Mhux dak il-ġen tagħkom li lesti li anke tbija wiex u xejn imħabba l-wert. Din li nidħol daqsxejn jiena, mhux biex naqsam ta' xi m'inhiex avukat u notar. Imma biex nagħti xi parir bħalma ta' Ġesu illum fil-Vanġelu. U ngħidilhom għandkom bosk, għandkom foresta, u qed tiġġieldu fuq kaxxa sufarini. Xi bloqa, xi bloqa. U għalhekk Ġesu jgħidlu li ħabib, mhux fuq hekk irid inkellmek jien, mhux biex naqsimlek il-ġid, imma biex nilliberak. Biex nilliberak minn dak li qed iżommok skjaf tiegħu. Biex nilliberak minn dak li San Pawl fit-tina qari tal-lum isejjaħlu l-idolu tar-reba. L-idolu tar-reba. L-idolu li jżommok skjaf tiegħu. L-idolu li maħħok biex tikseb, biex ikollok.
dejjem tiġġemmen wara xi ħaġa li m'għandekx meta l-grazzja tagħna għandek ħafna. Tara n-nies inkunu msafrin fuq il-pellegrinaġġi u fuq l-affarijiet l-oħra. Il-konsumizmu esaġerat. Basta tara xi ħaġa hemmhekk tiġi qed tara fuqek, fuq it-tifla, fuq it-tifel biex tikseb. U dejjem nippredika u dejjem nippredika għad Ġesu qal li taqta' qalbek qatt. Jekk tixtri xi ħaġa, ixtriha sabiħa. Imma tixtrix xi ħaġa għas-sabiħa, ixtri xi ħaġa jekk għandek bżonna. Taf kemm nixtru inqas kieku? Taf kemm min m'għandux ikollu iktar kieku? Taf kemm it-qassim tal-ġid tal-mulej jitqassam aħjar kieku? Kieku aħna tal-punent ma nkomplux nisirqu? Taf kemm jiġri minn dan? U kieku? U kieku? Aħna m'aħniex qegħdin fuq in-naħa ta' dawk misruqata, aħna qegħdin fuq in-naħa ta' dawk li nisirqu mill-ġid tad-dinja. Li mhux inqassam b'mod ekwali ma' kulħadd. U għalhekk Ġesu hu tieżis. Għalhekk Ġesu jgħidilna dik il-parabola li tgħinna sal-luqa biss. Il-parabola tal-għan jiblaħ. U tibda b'mod il-parabola tibda b'azzjoni pożittiva ta' Alla. Hekk ejjew nirriflettu, ejjew nifhmu. L-art tagħtu ħafna ġid. Il-providenza tal-la kienet ġeneruża ħafna miegħu. Min hemm tibda l-parabola? Il-mulej tan il-ġid. Allura xi ħaġa ħażina jekk tgħidu l-mulej, il-mulej ma jista' jagħmel xejn ħażin. Għalhekk Ġesu jispiċċa ħażin min jistana f'din id-dinja bla without ma jistana quddiem Alla. U tibda b'għad pożittiv. Viżjoni pożittiva anke lejn il-ġid ta' dinja li jagħti l-mulej Ġesu. Alla jipprovdilek ħafna. U dal-ġid u dal-ħafna ġid mill-imħabba tal-la il-dallani jiblaħ ġablu problema. Sanamel qal, sanamel. U qoddim din il-problema wera minnu. U qoddim din il-problema kif ħajsolvija propju wera it-teżor fil-qalb tiegħu x'inhu. Għax inti minn qalbek tirraġuna, minn qalbek titkellem. Alla vorja tirraġuna b'moħħok. Imma mid-deċiżjonijiet fil-ħajja tiegħek, mill-fundamental options li tkun ħadd fil-ħajja tiegħek hemm jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet tiegħek ta' kuljum. X'inhu x'kien it-teżor tiegħu, x'inhu t-teżor tagħna. Tlettejn ilu meta kont qiegħed fis-Summer Club qed nagħmel il-quddisa lit-tfal, kien hemm dik il-parabola ta' wieħed li sab teżor u marbieħ kull mandu. Waħda mill-seba' paraboli tas-saltna li tina San Matteo f'kapitlu 13. U saqsejt it-tfal għedtilhom x'inhu teżor? Għaliex kultant nibżel inkunu qed nitkellmu mingħajr ma aħna niftehmu. U wieħed qal li treasure, qegħdlu speak in English, so no problem. Ieħor qal li jkun fih ħafna affarijiet jiswew il-flus. U qabeż daqsxejn ta' tifel li l-mulej kellimni permezz tiegħu. U qal li teżor ma tassib minn ħobbok. Teżor daqsxejn ta' tfajjel. Fis-Summer Club. Teżor ma tassib minn ħobbok. Għalhekk l-Iskittura tgħid li min ikun sab ħabib ikun sab teżor. Imbagħad flgħaxija kelli nagħmel il-quddiesa tal-preżentazzjoni ta' trabi u fl-għamelija ispirata minn dak li qalli dak iċkejken li l-ġenituri jgħidilhom ejjew inkunu teżor għal dawn iċkejknin. Għax dejjem ngħidu li dawn iċkejknin huma teżor għalina, huma teżor lil mulej bagħatilna u veru. Imma jew naraw diha the side of the coin. Ejjew inkomplu nimpenjaw ruħna billi rrabbuhom mind, body and spirit. Ħalli nkunu qed intuhom edukazzjoni holistika. Ejjew nimpenjaw ruħna biex aħna wkoll nkunu teżor għal dawn iċkejknin għax inwaslulhom l-imħabba ta' Alla.
dik li mħabba li iktar ferħana meta tagħti u mhux meta tieħu. U għalhekk immexxi mir-reba, immexxi mill-idolu tar-reba, dan lani jiblaħ ħad deċiżjoni. Inwaqqa' l-imħażel l-għandi u nibni oħrajn minn flokhom u irrid infittex nagħmilha għax dawlat jiġi l-ħsad u tħabat u stinka u ħadem u bil-Malti ngħidu dbażwar u dbażwar veru għax ma tal-estamiet. U talatlu pressjoni, u talatlu, u talatlu soccor, ekol, u dbażwar. U tħabat u ħadem, ħajkollu iktar. Sorani jiblaħ, min għallek li dak li provdi lek għalla provdi u lek għalik biss? Min għallek? Min għallek li dak li provdi lek għalla ma provdi u lek xalik? U anka biex taħsef l-oħrajn f'dawk li m'għandhomx. Min għallek? Mhux veru, mhux veru fil-ħsieb nisrani li dak li hu tiegħi nagħmel ir-ribbieħ, mhux veru. Fil-ħsieb nisrani ġidek ma tagħmilx li tribbieħ, ġidek tagħmel dak li hu sewwa bih, dak li hu l-aħjar bih. Ġidek huwa għalik, imma mhux biss. Għax jekk jipprovdi jgħulek alla, inti tittaħseb l-oħrajn. Tittaħseb dak l-azru. L-azru, Elizar, alla qed iżurek. Li forsi jkun qrib tiegħek u waqqas tinduna bih. Imbagħad tarfu ma inti tkun hemm isfel u jkun hemm fuq. Qed nirreferi għall-parabola tal-għani u l-azru, l-istess tal-Luqa kapitlu 16. Trid taraf li kull ħaġa li inti trid tagħmel ma li żgħar fost ħutek, qed tagħmilha jew mhux qed tagħmilha mal-mulej Ġesu, Mattew 25. Kull ħaġa li tagħmlu ma li żgħar fost ħuti, qed tagħmluha miegħi. U għalhekk kif l-istess xogħol tkompli l-parabola u naħseb ħanaqafgħu, ja jiblaħ li int. Illum ħaj jitolbulek ruħek. U dak li jinti ħżint ta' min se jkun. Probabbilment ikun ta' dawk li qalilna jkun l-ewwel qari tal-lum. Meta qalilna fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. U dak li taħżin igawdih dak li qatt ma bat għalih. Għax aqqas ħaqqa fiha ma tħu miegħek ħabib tiegħi. Taf x'tuħu miegħek dak li kun tajt. Dak li kun tajt dak tieħdu miegħek. Dak li żomm għalik tħallaħaw. U mhux se tieħu jekk għandek ħafna mhux se tħuż iktar minni kulħadd minja berba. Ifmuni, kulħadd minja berba. Dak li qed ifakkarna Ġesu. Tinsewx li l-kelma iblaħ Ġesu fil-Vanġelu jużat tliet darbiet. U b'din riflessjoni nixtieq nagħlaq din ir-riflessjoni tal-omelija. Jużaf f'kapitlu 7 tal-Vanġelu ta' San Mattew. Meta jgħidilna, min jisma' l-kelma tiegħi bħalma qed nagħmlu aħna llum. U ma jagħmilx dak li qiegħed ngħid jien u ma jibdilx l-attitudnijiet tiegħu. Jiġbaħ ir-raġel iblaħ li jibni ħajtu li jibni daru fuq ir-ramel. Kif tagħmel ix-xita, kif jagħmel il-maltemp dik id-dar tiġġarraf. Ara min jisma' kliemu jagħmel dak li qiegħed ngħid jien. Huwa raġel għaref li jibni ħajtu fuq il-blat u l-maltemp isir u x-xita tinżel u x-xmajja rifuru imma dik id-dar tibqa' soda għax mibnija fuq il-blat. U barra llum ifakkarna wkoll Mattew 25. F'dik il-parabola li Ġesu jgħidilna ta' dawk l-għaxar xebbiet, ħamsa boloħ u ħamsa għaqli. X'kienet id-differenza bej l-għaqlin u bej il-boloħ. Il-erf li jint mhux biżejjed li għandek il-lampa, mhux biżejjed li għandek l-imnara, imma jrid ikollok iż-żejt ukoll. Għax billi jkollok il-lampa u ma jkollok żejt, billi tiġi l-Knisja, billi tajt li jint nisran u nisranija,
imma ma għandekx nerf ta' Kristu Ġesù fil-qalb tiegħek u fil-ħajja tiegħek, allura minn tista' tagħti dawl. Allura minn tista' tkun xhieda tal-Mulej Ġesù. Allura minn tista' turi. U dik hija l-għażla li l-Mulej qed iħalli f'idejja u qed iħalli f'idejk. Għażis hija, għażis oħti. Inti illum quddiem il-Mulej Ġesù tqis ruħek bħala għaref jew bħala iblaħ. Taqtax qalbek, jekk bħala għaref ibqa' fittex il-Mulej ħa tikber fl-għerf tiegħu. Jekk qed tqis li hemm il-bluha fejk, tibżax. Kulħadd jista' jinbidel. Basta ikun irid jinbidel. Fil-qawwa tal-Ispirtu tal-Mulej Ġesù ħalli nistanaw quddiem Alla. Ikun infaħħar Ġesù Kristu. Ejjew nqumu bil-wieqaf aħuti. U fi isem il-Mulej Ġesù waslu daw it-talbiet tagħna lil Alla missierna. Mister Qaddis, nixtieq l-ewwel nett nirringrazzjak tal-fedeltà kbira tiegħek u tal-providenza kbira tiegħek. Ejna Mulej, ħalli narfu li kollox huwa ġej minnek. Nitalbu. Nixtieq nitlob Mulej għalina l-koll. Ħalli fil-waqt li nagħmlu l-parti tagħna biex inħadmu t-talenti tiegħu t-talenti tagħna li tajtna int u nistanaw, niftakru Mulej, li rridu nistanaw anke quddiemek billi niftakru fil-bniedem fil-bżonn. Nitalbu. Nixtieq nitlob Missier Qaddis għal daw kollha li waqgħu vittma tal-Alla tar-reba. Billi dejjem iridu l-ġdid, billi dejjem iridu kollox. Ejna, u wejlinna wkoll, ħalli nkunu kuntenti b'dak li inti tagħtina. Nitalbu. U fl-aħħar qed nixtieq nitlob għal dawk in-nies kollha li talbuna biex nitolbu għalihom, għal dawk in-nies li aħna wednihom it-talb tagħna. Nixtieq ħuti jeżies nitlob verament bil-qalb għall-morda kollha u għal dawk li jduru bihom. Nitolbu. Ejjew nagħmlu t-talba tagħna f'qalbna. U nagħtu tislima bil-qalb lill-Omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Birk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Qaddisa Marija Umm Alla, klopp għalina mit-tinbi, issa fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen.